Jum ieħor konferma oħra. Jekk qed tkompli tara l-ħajja tola m'intix waħdek u l-istatistika qed tkompli turi bl-aktar mod ċar li kollox qed jola brata allarmanti u pjuttost inkwetanti għal maġġoranza tal-poplu Malti Wawċi. Iżda meta staqsejna lill-Ministru Owen Bonnici kif qed ikun affettwat personali biż-żieda fil-prezzijiet għalilna biss li hu kburi. Ministru, lilek personali kif qed jaffettwak l-għoli tal-ħajja? Jiena kburi li aħna nifformaw parti minn gvern li qed jintervjeni biex jgħin id-diversi setturi u itaffi l-impatt li l-għoli tal-ħajja li ġej mill-fatturi esterni ikollu fuq il-ħajja tal-kuljum. Risposta li ħallitna mingħajr tweġiba dwar kif qed ikun affettwat mill-għoli tal-ħajja. Risposta oħra minn membru tal-Kabinet li jippreferi jinħeba wara l-fatturi esterni u jsemmi biss is-settur tal-enerġija. Dan anke jekk nafu li l-għoli tal-ħajja mhux is-settur tal-enerġija biss, anzi, skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-akbar impatt fuq l-għoli tal-ħajja huwa r-riżultat tal-prezz tal-ikel. Din ir-risposta tal-Ministru Owen Bonnici tasal fl-istess jum meta l-NSO ippubblika statistika li turi kif għal 15-il xahar konsekuttiv l-inflazzjoni komplet tispara l fuq. Fil-fatt, f'April ir-rata tal-inflazzjoni kienet fil-livell ta' 5.67%. Il-grafika innifisha ippubblikata mill-NSO turi li din ix-xejra ta' żieda fil-prezzijiet ilha għaddejja minn ferm qabel ma faqqet il-gwerra fil-vant tal-Ewropa, tant li ż-żiediet kbar fil-prezzijiet ilhom jinħassu minn frar tas-sena l-oħra. Iżda skont Owen Bonnici, in-nies kapaċi jaraw id-differenza. Taħseb illi l-għajnuna ta' ċekkijiet illi ngħatat waqt il-kampanja elettorali kienet biżżejjed għal dak li qed naraw meta mmorru nixtru fil-ħwienet u anke affarijiet oħra? In-nies kapaċi jarblu jaraw id-differenza. Mistoqsijek nistennewx għajnuna diretta fid-dawl li l-istatistika qed turi bl-aktar mod ċar li l-prezzijiet qed jisplodu l fuq u Bonnici qal li jinsab kuntent ħafna bir-ritmu ekonomiku. Dak itina sosten kbir biex inkomplu bil-politika tagħna li ngħinu lill-familju u n-negozji Maltin Wawċi. Kommenti sbieħ li iżda ma joffru ebda soluzzjoni quddiem statistika wara oħra li turi u tikkonferma kif il-ħajja qed tola. Dan fil-waqt li l-banki żgur li mhux jolew bl-istess rata.